Illum ser nattakka daqsxejn l-oriġini tal-bniedem kif nafuha sewwa illi fija nnifisha r-razza umana tinvolvi ċertu razzezz differenti. Issa, hemm dik it-tilwima bejn żewġ fakultajiet universitarji, dik xjentifika u dik reliġjuża, u waħda tgħidlek illi l-bniedem hu maħluq minn Alla sewwa, u hemm dik xjentifika li tgħidlek illi l-bniedem evolva mix-xadin. Sewwa, issa. It-tnejn huma għandhom punti tajbin, kemm ir-reliġjon u kemm ix-xjenza, imma dawn jagħmlu ħafna iżjed sens meta taqgħadhom flimkien. Ila għaliex konsensus hemm bejniethom it-tnejn u il-riżultati li ħarġu la intoġbu minn ta' parti, għaz intoġbu minn parti l-oħra, sewwa, allura dawn qablu illi ir-riżultati ma joħorġux u jibqgħu f'wiċċ il-pubbliku jgħidu illi ir-reliġjoni jgħidu illi Alla ħalaq il-bniedem u l-oħrajn jgħidu illi evolvejna. Imma meta taqgħadhom flimkien dawn hemm riżultat illi hemm irreġġi b'mod tista' tgħid evidenti wkoll. Jekk tidħol fil-ġenetika ta' dawn l-affarijiet u fl-anatomija ta' dawn l-affarijiet, jibda tiela kollox f'wiċċ lilma waħdu. Mela ħanibdew minn l-aspett ta' Charles Darwin. Ħanibdew minn hemm l-ewwel. Charles Darwin li kien naturalist Ingliż, kien studjuż Ingliż sewwa, dan fl-istudji tiegħu fir-riċerki tiegħu ikkonkluda illi l-bniedem evolva mix-xadin. Issa meta aħna mmorru lura fl-evoluzzjoni sewwa mod antropoloġiku ser insibu jekk immorru għal mod tal-kelma jien naf 7 miljun sen ilu, jien naf jew 8 miljun sen ilu jew 10 miljun. Hemm diversi xadini illi dawn ix-xjentisti qed isejħulhom l-antropoloġija qed isejħulhom hominids. Ma stax nifhem għala jsejħulhom hominids jekk dawn m'għandhomx jaqsmu xejn mal-umani. Sewwa, hemm mal-mont tal-kelma Sahelanthropus taquenidensis illi jmur lura jekk m'iniex ser żball xi 6 miljun sena da. Ma da letteralment l-apparenza tiegħu ta' xadin. Inti jekk taqbad bniedem u tipparagunah ma' xadin, sa tgħid li dawn l-istess? Le, mhumiex l-istess. Letteralment differenti. Però mbagħad tidħol il-ġenetika. Sewwa, imma l-ġenetika wkoll għandha il-fouls tagħha. Illa għaliex jekk inti qed tgħid illi il-ġenetika ta' ċertu xadin u l-ġenetika, id-DNA ta' ċertu bniedem jaqblu, mela allura fl-istess mod nistgħu ngħidu. Fl-istess mod nistgħu ngħidu illi l-ġenetika ta' ħanżir u l-ġenetika ta' bniedem taqbel 99.99%. Litteralment il-ġenetika ta' ħanżir ma dik ta' bniedem. Issa. Jiena għamil ċertu studju fuq da, jiena minix anatomu, jiena minix geneticist, jiena minix tabib, imma riċerka u studju għaqli kulħadd jaf jagħmlu. Jekk inti qed timxi fit-triq moderata u tajba, sewwa, tkun avventurus imma l-avventura tkun ikkontrollata. Sewwa ma tiġtejx fil-ħolm u fil-fantażiji. It-testi antiki għalhekk qegħdin hemm. Dawn mhumiex fantażiji, it-testi antiki qegħdin hemm biex tiflihom u biex minnhom toħroġ id-dettall u d-dettall qiegħed hemm biex tistudjah b'mod metikolus tistudjah da. Sewwa. Min-naħa l-oħra għandek il-Knisja tgħidlek illi aħna ġejna min Alla dan għamel miraklu, boom, u aħna ġejna fl-eżistenza.
Għamilna ħal-oħra għandek il-Charles Darwin li jgħid illi aħna evolvejna mix-xadin. Issa. Kif għadt aħna m'għandnax naqsmu xejn ma' dawn ix-xadin li ssib fl-evoluzzjoni antropoloġika. M'għandnax naqsmu litteralment xejn. Din l-istudju li sar mill-aspett Darwinist. Dawn qabdu x-xadini sewwa u naraw li setgħu jimxu eretti u jaqbdu bidejhom u jieklu kif nieklu aħna u jmeċilqu u jħarsu u jaħsbu sewwa u prattikament jagħmlu il-mozzjonijiet u jinnaf jaġixxu bidejhom u jużaw idejhom u jimxu bħalna sewwa u għandhom tista' tgħid struttura qisha tal-umani mela allura din l-idea evolvit minn hemm illi aħna faqqasna mix-xadini. Le, mhix veru, faqqasna mix-xadini. Din mhijiex totalment inkorretta, anzi hemm ħafna li hu korrett, għaliex Darwin ma rax il-kunċett fejn jidħlu entitajiet illi ġew barra mis-sistema solari tagħna, illi dan għalkemm m'hawnx evidenza dik li tgħidilha konkreta u tangibbli illi hawn ċertu evidenza mela hawn ħafna evidenza imma għax-xettiċi din mhijiex evidenza tangibbli u konkreta sewwa illi jekk inti se tista' titfaħħa taħt mikroskopiku u tgħidlek iva mela dawn l-alieni vjeru kienu hawn le m'hawnx dik it-tip ta' evidenza. Fil-beraħ u fil-verità mela m'hawnx u ma kollox moħbi. Issa. Mela allura hemm l-evoluzzjoni tal-bniedem mix-xadin skont Darwin aħna ġejna mix-xadin u allura l-evoluzzjoni tagħna skont Darwin ma tinvolvix interazzjoni ta' persuni intelligenti dak iż-żmien qed insejħin naf nofs miljun sena ilu li ġewwaw meta hawnhekk ma kien hawn xejn litteralment annimali sewwa min-naħa tal-Knisja insibu illi fil-bidunet wara li sar il-ħolqien ta' din is-sistema solari għax il-Bibja il-Genesis jitkellem dwar il-ħolqien mhix tal-univers imma ta' din is-sistema solari u speċifikament ta' din id-dinja. Sewwa, fis-sitt jum jgħidlek illi Alla għaġbu jagħmel lill-bniedem. Issa, jekk inti tidħol fid-dettall Bibliku, inti issessib illi meta tibda taqra tiffoka sewwa u timmedita fil-kliem fit-termini li hemm miktubin tibda tinnota ċertu ġenetika fin-nofs tilab fit-testi tibda tgħid imma għax iġi tisemmi kustilja kif tista' taqbad kustilja u minna tifforma bniedem kif jista' jkun ma jistax ikun. Mela dawn il-metafori meta tħaffer ġo fihom ser issib illi hemmhekk hemm avveniment ġenetiku din il-kustilja qed tissimbolizza DNA illi minn DNA jew cloning għal mod tal-kelma sewwa inti tista' toħloq persuna oħra. Issa, mela din hija kollha ġenetika idħlu fil-Bibja, fil-ktieb tal-Genesis, fis-sitt jum u araw x'hemm miktub. Araw x'hemm miktub. Sewwa, issa. Inti meta tasal fl-evoluzzjoni tal-bniedem, sewwa, f'ċertu punt l-antropoloġisti tħawdu f'daqqa waħda ila għaliex hemm gap. Sewwa, minn speċi għal speċi oħra jekk għal mod tal-kelma Homo ergaster għal mod tal-kelma dam biex jevolvi għall-ispeċi ta' warajh jinnaf 3 miljon sena. Mill-Homo erectus għal Homo sapien, din saret fl-leħħa ta' berqa. Għadaw għallu kif jista' jkun. Ma jistax ikun. Mela allura dan it-tip
ta' riżultati qegħdin iwarbuh. Qegħdin iwarbuh. Il għaliex waslu għal konklużjoni illi bl-evidenza konkreta u tangibbli li ma tistax tmerija li qiegħda għandhom moħbija u mistura, sewwa b'din l-evidenza li għandhom akkumpanjata ma' riżultati antropoloġisti dawn għalu alright mela nafu ġara. Ix-xjentisti li mhumiex esposti letteralment għal affarijiet oħra għax ma nisewx. Inti fil-istruttura tas-soċjetà sewwa jew tas-sistema għandek dana jekk għal-mod tal-kelma qiegħed 30 degree. Ma jafx kollox xorta. Jaf, ħafna jaf imma ma jafx kollox. Ta' fuq jaf iżjed minn ta' taħtu. Ta' fuq jaf iżjed minn ta' taħtu nibqgħu sejrin hekk. Sewwa, ġifieri ma jfissirx li għax-xjentist jaħdem għall-gvern ġo laboratorju underground ta' jaf kollox. Le, dak jiġi mit-tmuħ, dak li għandu bżonn neċessarjament jiġi mit-tmuħ. Bum, u nifqgħu hemmhekk. M'għandekx għalfejn tkun taf oltre minn dak li taf. Sewwa? Issa, għajna nistaqsi, jekk veru aħna ġejjin mixxadin 100% mingħajr babis ġenetiku. Ma setax il-kokkodrill evolva kif evolva xadin? Minn kokkodrill sar bniedem? U żgur li seta. Imma dawn huma wkoll minix qed ngħid illi f'din id-dinja. Il għaliex entitajiet rettili jeżistu, taf kemm hawn minn ħajitħaq bihom daw, ħalli ħajitħaq. Għax moħħu box mentality u m'għandux idea, dak hemm hu brainwashed, m'għandux idea, moħħu kif inhu maħkum. Ħallih. Dan minn għalih da illi aħna fl-eżistenza infinita, aħna biss neżistu. U jekk jeżisti xi ħadd bħalna eżatt, umani bħalna. Ara kemm il-miljun ta' razzezz ta' annimali u ta' speċi ta' annimali f'dinja waħda. Idħol fid-dinja marina. Fil-baħar, ara kemm hemm razzezz ta' annimali differenti. U kollha jgħixu fl-atmosferi tagħhom tinżel fl-abissi tal-oċean issib annimali letteralment tal-waħx. Tal-waħx. Li kif misshom ituk xokk daw. Hemm minnhom jibdew jieħreġ id-dal minnhom. Issa daw speċi ġo l-istess baħar ta' stemmen. Aħseb wara fl-infinità tal-univers. Ħallihom jidħol daw. Sewwa żgur hemm ir-rettili, hemm l-insectoids. Kemm hawn tip ara billi nafu bihom hemm xi 170 speċi ta' entitajiet intelligentissimi li l-evoluzzjoni tagħhom itmur lura miljuni ta' snin. Sewwa illi dawn ħolqu lil daw, daw ħolqu lil daw, mbagħad daw ħolqu lil daw, daw ħolqu lil daw għandek għaqbu ta' netwerk sħiħ. Sewwa ta' kolonjaliżmu galattiku u kosmiku. L-univers bekk ġie popolat. Sewwa bekk ġie popolat. Tgħid imma fil-bidu x'kien hemm issa jien naf mela jiena kont hemm ħasra. Daqskemm jista' xi ħadd jgħid illi l-istorja li hemm fil-Genesis dik illi ġiet ridotta għal mod reliġjuż illi Alla qabad u ħalaq il-bniedem. L-ewwel għamel lill-bniedem mit-tajn, dispjegajta wkoll b'mod metaforiku veru, hemm evidenza, mhux hemm evidenza, litteralment magħmulin aħna mill-art tad-dinja, u aħna ġol art tad-dinja se nerġgħu immorru. From dust to dust. Din hija veru, ma inti tittattakka tittuża ċertu xjenza biex tifhem dawn il-metafori. Sewwa, imma ma jfissirx b'mod letteralment illi kien hemm xi ħadd illi dan li jsejħulu Alla għamel il xi ħadd da iffurmah, jew inkella qabad kustilja u għamel xi ħadd ieħor. Ir-reliġjużi jekk jaħsbu li dan Alla, dak mhux Alla dawk aljeni kienu. Dawk aljeni dawk ġabu xjenza magħhom ġew kolonizzaw id-dinja tagħna. Imma r-reliġjużi ma jaċċettawhiex di, mhux ir-reliġjużi tal-livelli għolin ta' dawk tisfel li ma jafu xejn. Imma ta' fuq jafu. U l-alla jafux. U jafu fuq li jafu ġifieri. Sewwa, hawn ma parti mill-konspirasija globali daw li dan tafu jafu affarijiet. Li
Dawn l-affarijiet li għafda l-arfin huwa perikolus. Jekk joħroġ ma allura nżommu hemm ibbottiljat. Għax jekk il-bniedem kif appena jibda jiskopri xi ħaġa, ma tarax ħa. Kif appena tiżvolġi, kif appena tillikja xi ħaġa, l-bniedem kurjuż, hija parti minn natura tibda tir-riċerka. Allura mmaġi daw jillikja xi ħaġa ta' barra minn hawn, ħaġa ġib l-oħra u din tibda tinferex bħal marda. Daw mhux għalhekk iżommu kollox mistur, kollox ikkontrollat, b'kawtela kbira, għalhekk. Għax is-sistema titkisser mill-ewwel. Għalhekk irredikolaw u jiċċensuraw, għax ma jridux li din is-sistema titkisser għax xi tipappuha minn fuqna. Iħobbu jilagħbuha tal-imperaturi daw. Għalhekk hemm dan il-kontroll kbir. Għalhekk. Jiena li fl-aħħar mill-aħħar x'inhi daqshekk xokkanti illi jagħmluna l-aljeni, daqshekk ġara. Aħna qed nilagħbuha tagħhom, aħna qed naqbdu speċi sewwa u nagħmlu speċi oħra minnha bum daqshekk. Fenka jifilli kellha witnejjat daqshekk żgħar, daqqa waħda tiegħek krejjajt speċi oħra minnha b'witnejjat twal. Genetic manipulation. Mhux xi ħaġa ta' barra minna u dawn hekk għamluna lilna. Sewwa, hekk għamluna lilna. Jiġifieri meta tidħol fit-testi bibliċi u tibda tara ċertu affarijiet. Min aspett reliġjuż jgħidlek illi dak kien hemm Alla. Imma jekk darba minnhom kont attakkajt teologu. Għax konna qbadna fuq dan is-suġġett speċifiku. Għatlu ġifieri bdejt nitkellem miegħu mhux intervista di kienet ta' konna qbadna diskussjoni fuq żewġ pastizzi u belate. U għatlu allura kelli ħafna interazzjonijiet ma' professjonisti fuq temi differenti, insomma, u anki kont noħroġ magħhom jistidnu id-dar tagħhom, tifhem. U kien hemm assis partikolari, veru kien gustoż dan rajtek, kont intqamja ħafna għalli Kevin, għalli inti moħħok għandek il-mind frame tiegħek għalli mod ieħor għalli jekk inti ma temminx għalli fl-ispiritwalità għalli tal-eżistenza tal-la, għalli ma jistax inti tifhem għalli l-omnipotenza u l-grandjożità ta' dan Alla. Eklu li ma nistax nifhem hija din jiena. Eklu fehmni daqsxejn min kien hemm dak iż-żmien illi ħa dawn id-dettalji li Alla għamel il-bniedem b'dan il-mod. Eklu tispjega li daqsxejn din jiena. U gerfixtu daw. Gerfixtu, għax ovvjament, min kien hemm? Ma kien hemm ħadd. Ma kien hemm ħadd. Dawn huma metafori miktuba minn nies bħalna sewwa illi jekk inti tibda tistaqsi lil persuna reliġjuża teologu tgħidlu ma inti kif tista' tkun taf x'kien hemm 6 miljun sen ilu. Kif tista' tkun taf? Kif tista' tkun taf illi dak li hemm miktub fil-ewwel ġurnata tal-ħolqien huwa eżattament kif hemm miktub. Kif mela kien hemm xi ħadd malla meta kien qatt ma' ħadd u xejn qas id-dinja ma kienet teżisti. Int kont hemm u qed tgħid li dan veru? Le, mhux veru. Dawn huma metafori. Imma f'dawn il-metafori hemm il-verità. Għalhekk inti tittattakka b'ċertu xjenza biex tifhimhom. Mhix bil-fidi, għax bil-fidi se naqaf l-ignoranza, għax inti qed tiġi tgħidli li letteralment dan kien hemm Alla sewwa poġġa sobaħ għax jekk jgħidu the finger of God. U bida jsir kollox. Le. Le. L-affarijiet mhux hekk saru. L-evoluzzjoni kemm naturali tal-ħolqien nsejħulha hekk ta' sistema solari. Sewwa illi saret minn diżordi minn supernova ta' sistema solari oħra. Din spjegajta b'mod dettaljat Fallen Seraphim. B'mod dettaljat. Sewwa id-diżordi dik li jgħidlek dik chaos għalli hemm fil-ktieb tal-Ġenesi fl-ewwel kapitlu. Sewwa jgħidlek huma mid-diżordni Alla għamel l-ordni. Għal xiex, illi dawk il-gases dak it-tħarbit kollu illi kien hemm fl-atmosfera, ma mhux fl-atmosfera, fl-ispazju, sewwa fejn kienet saret din is-supernova ta' sistema solari preċedenti.
l-evoluzzjoni tagħha reġgħet iffurmat f'sistema solari oħra. Dik hija l-diżordni li saret ordni. Għadek mhux qed jirreferi għall-univers, qed jirreferi għas-sistema solari tagħna. Jiġifieri inti dawn l-affarijiet titfaħħhom taħt lenti. Tittuża għodod illi l-Knisja u s-sistema tgħidlek li ma tużax, dawn tittużhom dawn l-għodod. Għax jekk sa taqa' fin-nasba ta' reliġjoni tgħidlek li inti tittemmen bil-fidi. Fejn sa nasal bil-fidi jiena biex noqgħod ngħidlek amen, tgħidli xi ħaġa bombastika, esaġerata, naqbes jiena u ngħidlek amen. Issa billi ngħidlek amen jiena x'ser inżel nabbi għalih xejn. Għaliex? Għax babbu kont u babbu se nibqa'. L-evoluzzjoni tal-bniedem il-veru kemm il-xjenza għandha raġun fiha. Sa ċertu punt. U kemm ir-reliġjon għandha raġun fiha? Sa ċertu punt meta taqgħadhom flimkien, mbagħad sa toħroġ il-100%. 100%. Illi mhux se ġġib ir-riżultat b'mod analitiku ġenetiku biss, għax inti dan imbagħad hemm appoġġ minn testi antikissimi. Illi persuna li tajt imma dawn il-kodba ġew miktuba, dawn l-iskrolli, dawn it-tavli ġew miktuba għal tal 6,000 sen ilu. Mela daw kienu jafu x'inhi ġenetika. 6,000 sen ilu, da awtur li kien gref fuq dawn it-tavli dan it-tip ta' dettall. Għas kellu idea ta' x'inhi kromozoma ħseb wara ta' kif toħloq bniedem. Naħseb ta' kif toħloq bniedem. Allura, kif saru jafuhom dawn id-dettalji dawn in-nies ta' 6,000 sena ilu? Għaliex kien hemm xi ħadd ieħor magħhom mhux Alla ta' għax Alla ma kif taqbad tgħid, ma jinterattjax man-nies b'dan il-mod. L-interazzjoni ta' Alla tan-natura hija b'mod differenti. Sewwa, issa xi darba forsi nagħmel video dwar dan ukoll kif in-natura kif hemm interazzjoni magħna Alla u n-natura. Imma dawn kellhom lajnuna biex jifhmu the chosen ones il-magħżula sewwa kif jifhmu ċertu affarijiet. Infatti fil-Ġenesis stess hemm miktub kif Alla qabżitlu ċ-ċinga meta bida ħireġ ċerta informazzjoni mis-serafini dawk li ġew ikkastigati mill-fallen serafim. Grazzi ħafna ta' l-attenzjoni tagħkom l-aħwa u narakom darb'oħra.